Bħal foqsma speċjalizzati oħra, il-qasam legali għandu terminoloġija li mhux lakemm tinftiem minn min ma jkunx imħarreġ fiha. Fost l-oħrajn għal raġunijiet storiċi, bħalma tispjegalna n-notar Dr. Marjella Mizzi. Il-terminoloġija legali hija pjuttost differenti mit-taħdid tagħna ta' kuljum. Jiena nħobb niddistingwi bejn il-mod kif jitkellmu bejnietom l-avukati, il-mod kif l-imħallef u l-maġistrat jirreferi mal-avukati u kif nitkellmu bejnietna aħna, anke n-notara, però iktar importanti kif aħna nikkomunikaw mal-klijenti tagħna u kif nippreżentaw il-lingwa tagħna fuq id-dokumenti li nipproduċu. F'dak il-każ se naraw differenza kbira bejn it-taħdid normali u it-terminoloġija u din id-differenza inħolqot storikament minħabba li oriġinarjament il-lingwa li kienet tintuża fil-qorti fuq id-dokumenti kien Italjan, allura issa għandna bħal speċi kien hemm emoraġija ta' termini illum bqajna nużawhom forsi għaw min jgħid biex nimpressjonaw, però le, ħafna drabi jkun hemm raġuni speċifika għaliex tuża terminu minflok kliem ieħor li nużaw kuljum. Pereżempju jgħidu l-kelma kollazzjoni. Il-kelma kollazzjoni meta tintuża f'testament diffiċli. ċerta jiena li l-klijenti ħadd mhux se jifhimha. Allura hemm it-tendenza li nispjegawha. Ngħidu it-testatur dak li jagħmel it-testament jeżenta lill-uliedu mill-obbligu tal-kollazzjoni u mbagħad inżidu ċoe jeżenthom milli jikkonferixxu fil-massa ereditarja tiegħu dak li jkunu ħadu b'titolu gratuitu matul ħajtu. Issa jiena ċerta li anke din l-ispjegazzjoni ma tiftehemx lanqas. Jiġifieri qed nippruvaw nispjegaw bi kliem ieħor li huwa diffiċli wkoll. Forsi nistgħu nażlu kliem li jiftihem iktar. Flok ma ngħid jikkonferixxu, ngħid iġibu lura, jirritornaw. Jiġifieri huma kliem li nistgħu faċilment nażluhom minn flok oħrajn biex nikkomunikaw aħjar u nwasslu xorta waħda l-istess tifsira bi kliem iktar sempliċi u kliem Malti wara kollox. Hemm xi termini li nużawhom huma kliem ġejjin mit-Taljan, pereżempju konvenju. Konvenju jiena ċerta li kulħadd jifhem x'inhu. Allura jien ma niddejjaqx li f'dokument nikteb il-kelma konvenju għax kulħadd se jifhimha. Kulħadd nista' nikteb weda ta' bejħ u weda ta' xiri li nkun f'dak il-każ qed nuża ħafna kliem twil, sentenza sħiħa fil-vojt għax naf li b'konvenju kulħadd se jifhimni u naf li konvenju saret parti mill-lingwa Maltija. Però mbagħad ejja nieħdu eżempju ieħor l-awdemju. L-awdemju nies iħobbu jdawruha u min jgħidilha awdemju hawnhekk fir-raħal tagħna jgħidulek l-awdemju idawruha bid-djalett. Ħafna jifhmuha, però ma jifhimx kulħadd. U terminu tekniku li ħafna drabi jkollna bżonn nispjegawh, jiġifieri l-awdemju għal min forsi qed isegwi dan il-programm huwa ħlas doppju ta' ċens li jitħallas l-ewwel darba meta l-proprjetà tibdel l-idejn u huwa sinjal ta' rikonoxximent, huwa simbolu ta' rikonoxximent, jiġifieri jissitlu id-direttarju aċċetta l-ċensualist bħala ċensualist il-ġdid. Rridu nibdew mill-erq billi l-istudenti tal-liġi stess fil-fakultà tal-liġi nibdew nrawmuhom mal-ewwel biex jużaw il-lingwa legali tajjeb. Għax ħafna drabi sfortunatament forsi jekk hemm bżonn minħabba li ħafna mill-kotba jkunu bl-Ingliż, il-liġi wkoll għandha verżjoni bl-Ingliż, allura konvenjentement nagħmlu il-lectures, il-lezzjonijiet bl-Ingliż. Anke minħabba li llum għandna studenti li huma barranin. Però sfortunatament qed ibati l-istudent Malti illi mbagħad meta jmur barra fid-dinja tax-xogħol mhux se jkollu il-lingwa bħala lodda tajba li se juża fix-xogħol tiegħu. Huwa punt li nisħaq ħafna fuqu, kont issuġġerejtu anke lill-fakultà
Nispera li xi darba din il-ħaġa li nsus fuqha jien xi darba tasal illi bħala part integrali mill-kors tal-liġi ikun hemm ukoll units dwar it-terminoloġija. Fortunatament bħalissa qed isir kors taħt id-Degree Plus dwar it-terminoloġija legali li bi pjaċir ngħid illi ntlaqa ħafna qed ikun hemm ħafna konkurrenza għalih nispera li jitkompla għaliex jgħin ħafna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.